Minn Marzu li ġej, kważi 100 familja se jagħtalhom iċwievet biex jitlu f'wieħed mill-postijiet tal-akkomodazzjoni li jinsabu f'Birkirkara, Ħattart u Ħalkirkop. Dan hekk kif tlestew l-aħħar fażi fuq il-proġett ta' akkomodazzjoni soċjali li jinsabu f'dawn it-tliet lokalitajiet biex issa qed jitlestew l-aħħar irtokki biex dawn l-appartamenti ikunu djar ta' 99 familja. B'kollox, fis-siti tal-akkomodazzjoni soċjali f'Birkirkara se jitlu 73 familja, filwaqt li fis-siti ta' Ħalkirkop u Ħattart se jitlu 18 u 8 familji rispettivament. Dawn l-appartamenti mhux se jkunu għal-beħ u fl-ebda moment ma jistgħu jinxtraw, filwaqt li l-kirja soċjali se tinħadem skont id-dħul tal-inkwilin. Dawn it-tliet siti huma parti mill-ikbar proġett ta' housing f'pajjiżna fl-aħħar 40 sena b'investiment ta' 110 miljun euro. Waqt żjara li għamel dan l-istazzjon fuq is-sit ta' akkomodazzjoni li jinsab Birkirkara, il-kap eżekuttiv tal-Awtorità tad-Djar Leonard McKay sqal li dan il-progress li qed isir f'dawn it-tliet siti ta' akkomodazzjoni soċjali ġodda jawgura tajjeb sabiex tkompli tonqos il-lista ta' stennija li kienet problema għal numru kbir ta' snin. Modi differenti nindirizzaw il-waiting list fosthom li nibnu stok ġdid ta' akkomodazzjoni soċjali li għal dawn l-aħħar snin kienet xi ħaġa nieqsa. U propju llum qed naraw issa fl-aħħar sodisfatti li qed naraw li fil-ġimgħat li ġejjin ħajibdew diħlin il-persuni li diġà ġew allokati daw il-postijiet bħalissa għaddej il-proċess ta' familiarizzazzjoni u f'Marzu ħajkun hemm l-ewwel nies li ħajidħlu fl-ewwel blokok tagħna ġewwa Birkirkara hawnhekk f'dan is-sit ġewwa Ħalkirkop kif ukoll ġewwa Ħattart. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità tad-Djar fakkar li dawn il-binjiet ġodda ta' housing soċjali huma binjiet maħsuba fid-dettall u li jippreservaw iż-żoni tal-madwar. Binjiet li fi kliemu jaħsbu għal bżonnijiet tal-preżent u jaqdu anke l-ħtiġijiet tal-futur. Barra x-xogħol li kien qed isir fuq il-ġebla kellna proġetti oħra għaddej li nagħmlu assessment dak li aħna sejħanilu l-profiling ta' kull applikant biex nifhmu il-bżonnijiet tan-nies u għalhekk stajna nibnu skont il-bżonnijiet li kellhom il-persuni.